Dawn huma wħud mix-xeni li ddominaw il-jum tal-ħamis. Maltempata li qed tkun deskritta bħala waħda qawwija u f'xi waqtiet anke perikoluża. Ġurnata li rat ukoll il-bost entitajiet jaħdmu katina waħda sabiex jiżguraw li l-Maltin u l-Awċin ikunu siguru fit-toroq tal-pajjiż u anke fid-djarhom. Fi ftit sigħat l-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta irreġistra medja ta' 70 millimetru ta' ilma tax-xita li max-xita anke kif spjega uffiċjal tat-temp laqtet lil pajjiż kollu u mhux żoni partikolari. Bħala maltempata laqtet il-pajjiż kollu, ġifieri bħala medja qisu laqtu 60 to 70 millimeters. Malta kollha, però l-iktar li ntlaqat kien selmun li kejjilna 107 millimetru. Mill-ġimgħa l-qudiem qed nistennew xi ħalbit tax-xita, però l-iktar li ħajkun hemm huwa rieħ għax fil-Franka nhar it-tnejn nistennew qawwa tarifna wkoll mir-rieħ. Fost il-ħafna appelli li rajna waqt l-eqel tal-maltempata, jiġifieri fis-sigħat ta' filgħodu, kien hemm dawk mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Hawnhekk bl-aktar mod ċar, is-CPT appella biex wieħed ma jpoġġix lilu nnifsu fil-periklu bla bżonn u jiġu evitati postijiet fejn jaħkem il-baħar jew jgħaddi l-ilma bħal widien. Iżda żgur mument li ġibet lajn ta' kulħadd kienet l-operazzjoni ta' salvataġġ bil-helikopter tal-Forzi Armati ta' Malta fejn ġew salvati żewġ ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili u anzjana li nqabdu f'żona f'Burmarrat. Ingħad kif waqt li l-ħaddiema kienu qed jippruvaw isalvaw lill-anzjana l-ilma tela f'daqqa u bekk ma setgħux joħorġu huma wkoll. Għal dan kollu tkellimna mad-direttur tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili Emanuel Bsajla li spjega kif minħabba s-sigurtà mal-ewwel kellhom jirduppjaw il-ħaddiema tagħhom. Sigħat bikrin ta' filgħodu l-kwantità ta' ilma beda jiżdied, bdejna nimmonitorjaw, bdejna nindunaw ukoll min-numru ta' sejħiet li beda jkollna, kif eventwalment nilħqu ċertu livell li naraw li l-istazzjonijiet kollha jkunu stranded, ma noqogħdux naħsbu darba darbtejn, imma jixkatta mekkaniżmu intern fejn nirdupjaw in-nies tal-forza biex ikollna iżjed riżorsi umani ħalli kemm jista' jkun nibqgħu attivi fl-operat. Bsajla spjegaw wkoll ma xi xħabtu wiċċhom fil-jum tal-ħamis. F'mumenti minnhom konna qegħdin naħdmu l-iktar fuq salvataġġ. L-ewwel priorità tkun illi inti tagħti għajnuna ta' salvataġġ. Wara mbagħad jibda dak illi ngħidulu li immorru fid-djar jew garaxxijiet jew stabbilimenti li għandhom periklu kbir illi ma jistgħux jikkontrollaw weħedhom, allura hemmhekk nassistu aħna biex inneħħu f'pumping u nevitaw ukoll perikli oħra. Evidentament madwar il-pajjiż kollu l-maltempata ħallit xi ħsarat u perikli fit-toroq u għalhekk dlong skattat operazzjoni ta' tindif mid-difizzjoni għat-tindif u l-manutenzjoni. Waqt li fit-triq Buqana l-art kienet qed titnaddaf minn ammont kbir ta' ġebel u tafal, tkellimna mad-direttur ta' din id-diviżjoni Ramon Dekwara li spjega kif din l-operazzjoni tieħu sigħat anke matul il-lejl. Wara l-maltempata dil-kwalità meta jinżel ħafna ilma f'daqqa nistennew dawn it-tip ta' interventi. Kif qegħdin naraw dan huwa lokalità post wieħed minn ħafna li għandna x'nagħmlu l-lejla matul il-lejl. Ġifieri huwa ser ikun lejl ibes għal ħaddiema kollha tad-diviżjoni għat-tindif u l-manutenzjoni fejn ser nkunu qed nintervjenu fuq 4 lantijiet kbar ħafna li sfortunatament hawn inkonvenjenti fit-toroq. Intant fi stqarrija Transport Malta qalet kif il-pjanċi ta' reġistrazzjoni tal-vetturi li nstabu mitlufa fit-toroq kawża tal-maltemp inġabru u qegħdin għandha. L-awtorità ser tkun qed tagħmel kuntatt mas-sidien biex jinġabru il-pjanċi u f'dawn iċ-ċirkostanzi il ser tkun qed toffri l-pjanċi mingħajr ħlas.